Jeħtieġ li naħdmu biex inwettqu bidla strumentali ħalli il-Parlament tassew jagħmlilna ġieħ. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt attività fil-Parlament imtella mill-Fondazzjoni Fortunato u Enrico Mitti kif din is-sena qed titfakkar il-100 anniversarju mit-twaqqif tal-Parlament. Id-demokrazija parlamentari irridu inkomplu nirbħuha kuljum. Bl-azzjonijiet tagħna, bil-mod kif id-deputati eletti mill-poplu iġibu ruhom fil-Parlament u fl-eżerċizzju tal-poter li jafdalhom il-poplu. Bernard Grek qal li jeħtieġ tibdil kostituzzjonali u din hija l-missjoni tal-Partit Nazzjonalista li meta jkun fil-gvern jagħti s-saħħa biex anki dawk fl-oppożizzjoni ikollhom lodda biex jaħdmu u jirrappreżentaw lill-poplu. Hemm bżonn urġenti li d-drittijiet bażiċi tal-minoranza kif protetti mill-ordnijiet parlamentari tal-Kamra jiġu kostituzzjonalizzati biex attaktar ma jista' rebbieħ ta' elezzjoni jinneutralizza l-irwol tal-minoranza fil-Parlament. Ma nistgħux nippermettu li l-ebda membru parlamentari li jaħrab mill-iskrutinju parlamentari li huwa fil-qalba ta' dak li jagħmel il-Parlament. Partikolarment l-iskrutinju tal-azzjonijiet jew nuqqas ta' azzjonijiet tal-eżekuttiv ta' min ikun qed iservi fil-gvern tal-ġurnata. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista me referenza lejn id-demokrazija parlamentari li fuq kollox dejjem ħaddan il-Partit Nazzjonalista fejn ħadem biex il-maġġoranza tal-poplu ikollha l-maġġoranza wkoll fil-Parlament. Fid-diskors tiegħu Bernard Grek ta' ħarsa lejn ħajjet Erik Mitti u fakkar kif bil-ħidma ta' dan l-eks Prim Ministru Nazzjonalista pajjiżna kiseb rispett kbir u bħala politiku kiseb anki rispett mill-avversarji politiċi tiegħu għax għażel li jaħdem għall-poplu Malti u għawċi kollu. Bernard Grek qal li din hija l-politika li llum il-ġurnata l-poplu Malti jeħtieġ li tħares il-ġid komuni u li tkun ibbażata fuq ir-rispett. Ma biex ikollna parlament effettiv, bis-saħħa ta' skrutinju, bil-għodda tal-analiżi, id-dibattiti li fihom jiġu diskussi u mtejba liġijiet ġusti u jintefgħu barra dawk li mhumiex ta' fejda l-pajjiża. Parlament fejn il-poplu iħossu mhux biss rappreżentat imma wkoll parteċipi permezz tad-deputati eletti minnu. Deputati li jżommu għoli id-dinjetà ta' din l-istituzzjoni imma wkoll ta' pajjiżna u tal-poplu tagħna. James Aronellu, Net News.